Italja xejn speċjali tal-kartun pressat kollox ingezwer fija marsus u s-sikka tur it-triq waqtin intilef noħloħol bil-qulub fit-triqti lejn l-iskola li dari kont ħallejt il-ħolmi ġorni fejn l-ismin l-iskola kont bil-kotba u l-pitazzi l-għallima kollha lom ħassejt il-ħolmi ġorni fuq daw ġwina jaqfu sew lejn dik l-art tat-fulija tajru b'ħefam xew rajt xar wara liħor ċembru il-mili fi frar dawk il-kostumi fil-ġimgħa mqazza skit u lajtu l-figalli Mejju ġmil ta' xahar u hekk kif Ġunju jgerber spiċċaw inġennu t-tar għallejt il-ħolmi ġorni lejn l-ismin l-iskola kont fil-kotba u l-pitazzi l-għallima kollha lom ħassejt iż-żmien ġorni fuq daw ġwina jaqfu sew lejn dik l-art tat-fulija tajru b'ħefam xew kull għodwa fejn l-iskola ninsi ftit tal-ħin għax f'qalbi nħoss fulidi tifkiriet ta' sew ħelwin ħallejt il-ħolmi ġorni lejn l-ismin l-iskola kont bil-kotba u l-pitazzi l-għallima kollha lom ħassejt iż-żmien ġorni fuq daw ġwina jaqfu sew lejn dik l-art tat-fulija